Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista għandu direzzjoni b'saħħitha għal Malta. F'diskors matul attività politika f'San Pawl il-Baħar, Dr. Grech sostna li snin ilu l-Gvern kien qal li kien hemm problema fil-konkos tal-Isptar Mater Dei biex skontu jagħtu l-isptar lil barranin. Argumenta li minkejja l-proposta ta' sptar mentali ġdid issa tħabbar li se ssir taqsima fl-Isptar Mater Dei. Staqsa li xaddew dawn is-snin kollha u ma tressaq ħadd il-qorti dwar xogħol ħażin f'Mater Dei. Bil-Kap Nazzjonalista jirrimarka li l-Gvern issa ħabbar li se jibni solar fuq l-emerġenza. Dwar l-inkjesta Vitals huwa stqar li hemm miktub li l-Maġistrat sabet diffikultà biex tiġbor informazzjoni minħabba nuqqas ta' kooperazzjoni minn bosta entitajiet li fi kliem il-Kap Nazzjonalista kien sforz orkestrat ta' ħabi ta' informazzjoni u dokumenti minn Identity Malta, ir-Reġistru Pubbliku u d-Dipartiment tat-Taxxa. F'dan l-isfond staqsa min għadda dawn l-istruzzjonijiet biex tinħebba l-informazzjoni dwar Xawka Tali u Rabatu, sostna li l-Partit Nazzjonalista se jara li l-Kummissjoni Elettorali tindaga dwar ir-rakkomandazzjoni li hemm fl-inkjesta. Dwar l-ambjent qal li l-Partit Nazzjonalista ressaq liġi b'saħħitha biex l-ambjent ikun rikonoxxut bħala dritt fundamentali tal-bniedem, iżda qal li din tħallit fuq l-ixkaffa mill-Gvern. Dwar it-traffiku l-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista jinċentiva l-użu ta' trasport alternattiv u jara li x-xogħlijiet isiru b'mod ikkoordinat. Fl-aħħar nett huwa qal li l-Kunsilliera Nazzjonalisti jaraw li ssir pressjoni fuq il-Gvern biex ma jkunx hemm toroq magħluqa bla pjan u jindrizzaw ukoll il-problema tal-iskart. F'San Pawl il-Baħar Dr. Grech tkellem dwar il-ħtieġa ta' aktar sigurtà fosthom l-installazzjoni ta' kameras.